Skont is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello, mhux veru li l-Partit Nazzjonalista qal li d-dejn tiegħu niżel għal 11 miljun euro. Avolja kien il-kap nazzjonalista Elix Borċi nnifsu li ddikjara dan nhar it-tnejn waqt li dan illi kien ippreżenta l-kontijiet tiegħu lill-Kummissjoni Elettorali wara 5 snin jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Bonello għal dan fil-programm Ekstra fuq ix-xandir nazzjonali din il-ġimgħa stess fejn it-tanta jiddefendi is-sitwazzjoni imbarazzanti tal-PN u l-qagħda finanzjarja imwera tiegħu. U intom qed tgħidu li d-dejn niżel minn 32 11.7 miljun. Mela, għalhekk tispjegali. Il-rapportaġġ fil-ġurnali, pjattaformi, gazzetti kienet, ġifieri issa jkun li aħna kollha tronġi, ġurnalisti, 11.7 miljun dejn. Hawnhekk Bonello ma qabilx ma dak li qal il-kap nazzjonalista Elix Borċ ftit tal-jemilu hekk kif mistoqsi direttament mill-ġurnalist iddikjara hekk. Però id-dejn tal-Partit Nazzjonalista qiegħed madwar 11.7 miljun. B'dak li qal Borċ fl-aħħar jiem jikkontrasta sew ma dak li kien qal l-istess Segretarju Ġenerali Charles Bonello u anki l-eks kap nazzjonalista Bernard Grech. Għandna 32 miljun euro dejn. Dik hija r-realtà illi għandna qudiemna. Dwar dan ukoll kompla jistaqsi l-preżentatur ta' Ekstra Xavier Balzan. Spjegali kif il-kap preċedenti qal 32 miljun. U issa l-kap il-ġdid qed jgħid 11.7 miljun. Fl-aħħar jiem ukoll Adrian Delija qal il-One News li d-dejn fil-PN żdied u mhux naqas mindu spiċċa u kap fl-2020. Konxu li żdied id-dejn jiġifieri mindu spiċċajt kap inti. Mill-informazzjoni li għandi żdied id-dejn iva.